Il-kelma Islam tfisser paċi. Dan ifisser li l-Islam hija reliġjon toleranti. Il-messaġġ tal-paċi u l-imħabba qiegħed fil-Koran kollu. Il-messaġġ ewlieni huwa il-ħnina. U la darba bniedem huwa ħanin huwa toleranti ma' kulħadd. Ma jistax ikun li minnu toħroġ il-mibeda. L-Islam jgħid li ħadd m'għandu juri arroganza ma' ħadd ieħor. Lejn l-ebda nazzjon, lejn l-ebda persuna. Ir-reliġjoni Iżlamika tgħid li għandek taċċetta lil kulħadd kif inhu. Anke dawk ta' reliġjonijiet oħrajn. Bħala reliġjon ma nemmnux fi statwa u monumenti. Iżda dan ma jfissirx li nistgħu immaqdru reliġjon ta' ħadd ieħor. Nemmnu li kull bniedem huwa ugwali. U wieħed ma jistax jgħid li hu aħjar mill-ieħor kemm fejn jidħol rispett, dinjità u drittijiet. Fil-Koran hemm li dawk li jagħmlu t-tajjeb huma l-eżiż ta' Alla. Imma qatt ma tagħti fsira ta' min huma dawn l-eżiż. Ix-xini reliġjon tiegħek jew il-kulur tal-ġilda tiegħek jew iktar u iktar is-sess tiegħek. Alla jħobb lil dawk li jagħmlu t-tajjeb. Alla ħalaq mara għal raġel u raġel għal mara. Hemm ħafna raġunijiet fosthom minħabba l-prokreazzjoni. Jekk kulħadd isir omosessuali ma jkunx hemm il-kontinwazzjoni u l-prokreazzjoni. Hemm pajjiżi li mbagħad imorru fl-estrem li joqtlu lill-persuni omosessuali. L-Islam ma jaqbilx ma dan lanqas. Hija biss kultura tal-pajjiż. Għandna wkoll inżommu f'moħħna li billi wieħed ħoss xi ħaġa m'għandniex insegwu dejjem dak li nħossu. Jekk inħoss xi ħaġa jien, dan ma sarx id-dritt tiegħi. Wara kollox, tul is-snin kollha kellna diversi messaġġiera mingħand Alla u ħadd ma ħabbar dan it-tagħlim. Tul is-snin dejjem tallimna li l-imħabba għandha tkun bejn raġel u mara. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett, live fl-istudio waqt il-programm F Living Show mill-komunità Aħmadija Musulmana Maltija il-President Liaq Aħmed Atif. Atif, merħba, unsellim l-eku grazzi li għacċettajt għal-dar boħra l-istadina, ta? Grazzi għafna. Kif inti? Tajjeb, bil-grazzi għatana. Tajjeb? Tajjeb. Tħobbu xitwa inti? Jox sajf iżjed. Is-sajf aħjar. Vera, tħobbu s-sajf iżjed. Għax il-dunata hija twila u il-persuna jista' jaħdem kemm irid u il-mard coughing dawk l-affarijiet jonqsu ħafna, għalhekk jidubni sajf iktar. Kellna long weekend, għattajtu tajjeb mal-familja? Iva, imma bajna id-dar għax it-tifla tiegħi ma kienx ma tiflaħx. Ma tiflaħx, għalhekk bajna id-dar u minħabba għax kellha kof, running nose dak l-affarijiet. Għalhekk ma ħriġna ħafna. Kemm tagħti priorità l-familja tiegħek, Atif? Ħafna. Level inpoġġi x-xogħol tiegħi li huwa mhux xogħol il-missjoni u mbagħad tini waj familja. Il-fatt illi għadna kif rajna u kemm il-darba tkellimna kemm anke wkoll fil-Kuran innifsu hemm it-tifsira ta' imħabba ta' rikonoxximent anke għal reliġjonijiet oħra. Il-fatt li riċenti għadu kemm sar studju anke wkoll mill-università dwar kif jaħsib għall-poplu Malti għawċi. Ovvjament l-istħarriġ sar kif jaħsib għall-poplu Malti għawċi dwar dawn l-immigranti, dwar persuni oħrajn barranin li qegħdin jiġu f'pajjiżna u ovvjament il-persentaġġi deru biċċar li skont dan l-istħarriġ, ovvjament il-poplu ma tantx huwa favur li jkun hawn dan l-influss ta' barranin. Kemm taħseb illum il-poplu Malti għawċi jista' jagħti każ li wkoll qed jibża li jiġi ddominat mill-barranin? Minħabba li gżira żgħira ta'. Hemm nies li jibżgħu imma jien ukoll nara hemm shift kbir mill-biża lejn għarfin understanding. U flimkien nies meta huma jiltaw ma' barranin u jekk nitkellem dwar partikularment mal-Musulmani, imbagħad dik il-biża qed tonqos u tieħu l-post integrazzjoni, rispett u l-imħabba. Iva, għandek raġun li ħafna drabi nitkellmu li minħabba l-ċokon tal-pajjiż u ma jibżgħu li l-Musulmani se jiġu. Ju ħafna drabi hemm the mixed up immigranti u Musulmani.
dan ma jfissirx li kull immigrant huwa Musulman. Maġġoranza tal-immigranti huma mhuwiex Musulmani. Għalhekk jekk nitkellmu dwar il-Musulmani huma numru żgħar minn dawk li jiġu fuq pajjiżna. Hekk nieħu kost li qed tiċċaradi għaliex ħafna kif qed tgħid inti jitfgħu dawn l-immigranti li qegħdin jiġu f'pajjiżna illi mal-ewwel jittimrawhom li huma Musulmani. U allura mal-ewwel dak li jkun jgħidlek illi isma' dawk ħajjaħkmuna u ħajjiġu jikkmandawhuma flok nibqgħu nikkmandaw aħna. Mhux hekk. Ekku. Għalhekk jekk nitkellmu dwar l-immigranti, maġġoranza huma mhux Musulmani. Imma jekk nitkellmu dwar il-Musulmani, ma nasibx li dawk il-nies li qed jiġu qed iridu biex jieħu l-pajjiż fi idejhom. Dawk li ġew hemm ħafna raġunijiet li n-nies jiġu hawnhekk, u meta jiġu ħafna minnhom qed juru rispett lejn il-liġi tal-pajjiż u jirrispettaw ukoll lix-xulxin il-residenti ta' dan il-pajjiż. U naħseb li hemm jonqos il-biża qed tieħu postu il-understanding bejn il-nies ta' twemmin jew kluri differenti. Kemm taħseb però li din l-informazzjoni li anke intom bħala Aħmadija Musulmana illi qed tippruvaw twaslu all over the world mad-dinja kollha inklusa Malta, kemm taħseb li l-istigma qed tonqos fuq il-Musulmani? Naħseb li dak li aħna naħdmu dafu dan is-suġġetti qed jonqos dik is-stigma. Imma sfortunatament meta naslu ximkien jiġri xi ħaġa u dak kollu tajjeb li bnejna qed huma jkissru. Pereżempju, għal tajjeb għandek taħdem ħafna u jekk jiġri xi ħaġa ħażina qed torqod u teqred, sorry, terqed dak kollu li tkun għamil tajjeb. I li għamil tajjeb. Għalhekk il-ħażin jispikka hu. Ekku, imma jien ċert u nemmen li dak li naħdmu huwa jagħmel differenza u kif ngħidu li s-sewa tirbaħ dejjem. U ħanirbu dejjem u sal-aħħar dik il-maratona twila se nirbu aħna in-nies ta' twemmin jrida tajba u dak li għandhom irida ħażina ma jirbuhux fl-aħħar. Imma għal xi ħin qed jieħu qed jagħmlu ħsara, qed jieħu attenzjoni ta' dinja, imma fl-aħħar in-nies tarida tajba li dawk li jagħmlu tajjeb ġid għal bnedmin se jirbu huma. Fil-ċer smajna illi il-Kuran jemmen fi żwieġ bejn mara u raġel. U fil-Kuran imbagħad jew inkella d-definizzjoni tiegħek deret biċ-ċar illi hemm din il-kwotazzjoni minħabba il-biża illi jista, naħseb nara impossibilità jiena, il-biża li tonqos il-popolazzjoni, u xek? Din waħda minn raġunijiet. Imma l-għan huwa li aħna dejjem ngħidu li l-bniedem ma ġiex fid-din id-dinja mir-rida tiegħu. Ħalla Alla li l-bniedem u l-kreatur għandu kull dritt biex jikteb ir-regoli tal-stil jew tal-ħajja li l-bniedem għandu biex jimxi. Pereżempju, jekk bnejna dik il-mejda, il-bniedem li bena ju għamil xogħol fuq din il-mejda għandu hu biex jgħid ix-xogħol tiegħu li kif għandna biex nużaw. Fim? Għalhekk meta l-bniedem huwa maħluq minn Alla, Alla wkoll kiteb ir-regoli li l-bniedem għandu biex jimxi skont dawk il-regoli. U skont il-talim tal-Kuran u anke ir-reliġjonijiet kollha qed jemnu u jippratikaw dan il-punt li l-żwieġ huwa bejn raġel u mara. Għalhekk aħna ma narawx li hemm xi ħażin huwa kull tajjeb għax hemm level net għal-ġenerazzjoni li ġejjin. Jekk iż-żwieġ huwa mhuwiex bejn raġel u mara, aħna ma nibqgħux il-umanità ma tibqax hemmhekk għax se tonqos in-numru. Iż-żgur se tonqos għax diġà jekk nitkellmu dwar il-punent. Hemm diġà in-nies għandhom tifel wieħed jew żewġ jew m'għandhomx. U r-rata
diġa tonqos u jekk nidħlu xi ħaġa oħra magħha se tonqos il-popolazzjoni iktar. Għalhekk nemmnu li din huwa regola mingħand Alla huwa regola sabiħa u għandna biex inżommuha kifni. Kontra dan il-pass li anke seħħ f'pajjiżna bejn żwieġ tal-istess sess? Bħala l-bniedem li jemmen fil-Islam ma naqbilx magħha, imma dan huwa x'ngħidu il-liġi tal-pajjiż huma jieħdu bħala l-bniedem li jemmen fir-reliġjon ma nieħux bħala regoli jew bħala prinċipju tiegħi u anke ma nippratikawx u ma nippritikawx dan il-punt, imma dan huwa l-liġi tal-pajjiż ma naqblux imma ma nistgħux nagħmlu jew nollu leħinna kontra għax dan iva, niddiskutu dejjem kif ngħid. Ma tistgħux pereżempju f'dal punt qegħdin nibladna fih, ma tistgħux turu leħinkom għax qegħdin ftit kieku qegħdin ħafna taħseb illi jkun hemm ċertu saħħa iżjed pereżempju. Jkun hemm imponizzjoni, pereżempju jien naf għaw 200,000 ha f'pajjiż ċkejk hemm bħal tagħna Musulman. Taħseb illi kieku kien hemm dik il-forsa kontu turu leħinkom jew le? Le, id-diskuzzjoni se tkun hemmhekk. Imbagħad kif fil-pajjiż demokratiku. Iva, hemm jista' jkun kif għandna elezzjonijiet, xi referendum fuq dan is-suġġett u fil-aħħar jekk maġġoranza trid iva għandhom kull dritt, jekk maġġoranza ma jridux għandhom kull dritt ukoll. Kim taħseb li qed jagħmel sew Donald Trump pereżempju fl-Amerika li għata linja ħafna konna naħsbu li dak li beda jgħid qabel l-elezzjoni ma jwettqux imma jidher li qed jagħmel minn kollox biex iwettqu b'mod partikolari biex ineħħi ammont kbir ta' Musulmani li jgħixu fl-Amerika. Naħseb dan jagħmel ħsara lil pajjiżu u lid-dinja. Għax id-dinja diġà hija mifruda. Hemm sections kbar id-dinja hija maqsuma fil-blokki. U hemm diġà għandna ħafna ħitan madwar id-dinja. U jrid jibni iktar. Hemm ħitan ukoll għattif anke fi ħdan pereżempju il-Musulmani. Fil-fatt hemm divers li jemmnu mod u hemm oħrajn li jippratikaw mod ieħor. U ġver, aħseb wara kif qed tgħid inti li ħajkompli jaqsam dan. Dak ngħid li diġà għandna problemi. Diġa għanna firda mifruxa madwar id-dinja. Hemm bżonn li ninaqdu in-nies, mhux nifirdu in-nies, fimt? Diġa hemm id-dinja miksura. Għana jridu biex to give more fuel to the problems, jo nissalvaw id-dinja u ninsolvuhu dawn il-problemi. Inti qed tgħid ħannati aktar il-petrolju ħdejn in-nar biex inqabbad aktar il-ħulġija jew kellha nitfa' l-ilma biex jagħmlu bdan it-tfi. Għandna biex nitfgħu imma il-mod li Trump qed jimxi dan ma jistax jitfi in-nar se jagħmel iktar petrolju lin-nar. Hemm ċertu rabja fost il-komunitajiet Musulmani fl-Amerika kellek kuntatt magħhom? Le m'għandix kuntatt iva r-rabja hemmhekk. Għax bħala l-Musulmani tajbin huma jifmu u jafu li dan l-att se toħlu iktar estremizmu u fl-aħħar terrorizmu. Għax dawn in-nies li tgħidulhom li intom mhux aċċettabbli, intom inferjuri u ma tistgħux tidlu fuq pajjiżna għax aħna gburin, għax aħna differenti, aħna aħjar minnkom. Dawn in-nies li diġà estremizmu, x'in nistennu minnhom? L-imħabba jew iktar mibeda. Naħseb toħroġ iktar mibeda rabja wkoll u fl-aħħar jekk Trump jew xi pajjiż ieħor jrid biex jieħu passi kontra estremistiċi jew terrorizmu, aħna magħhom. Għax aħna wkoll ngħidu li t-terrorizmu ma nistgħux naċċettawh. Estremizmu. Inti taħseb li qed jinstiga jżjed it-terrorizmu f'dan. Iva żgur hekk nara. U nara li jekk għax issa. Ir-risposta ħadd tkun b'terrorizmu taħseb? Jekk mhux fil-bidu imma il-prodott tal-aħħar se tkun terrorist. Sfortunatament. Għax mibeda toħroġ
toħlo iktar mibeda. Jekem l-imħabba, l-imħabba, toħlo l-imħabba. Għalek, jek uwa għed juħlo l-mibeda, se jirċivi mibeda u koll. Fl-ħar jien ma nabilx li n-nis għandhom biex juru jo jizir għaw. Jirra tal jgħaw mibeda. Mibeda, le. Imma il-realtà jgħad. Il-realtà jgħad. Ġirri għan xejn għadu naħbu. Ma t-konfondik xie ma t-bezzak xie gdi li aħna per eżempju kien għaw min jgħajt li dak li naraw l-Amerika wara ċertu żmien jiġi lej l-Europa. Anki fuq affarijiet materjali jenna ċertu affarijiet anka home appliances, per eżempju jenna friġis dawk il-kbar. Għamilna periodu fl-Europa ma konniex narawhom, inkluż Malta. Illum isu qegħdin jitlu sew dawn l-aħħar snin. Wa min jgħidlek li tant snin wara ċertu affarijiet li adattaw fl-Amerika jiġu f'pajjiżna. U allura qalt ngħidu jiġu f'pajjiżna jiġu fl-Ewropa. Ma taħsibx li hekk di tirnexxielu dil-istrateġija kollha li qed ineħħi qed jipprova jneħħi l-Musulmani, eċetera, eċetera, mill-Amerika, tiddakkar imbagħad fl-Ewropa, allura mbagħad f'daqqa waħda ħajkun hawn ġlieda assoluta bejn l-Ewropej, bejn l-Amerikani u pajjiżi oħrajn kontra dan il-każ il-Musulmani. Aħna nemmnu li hemm naraw sinjali kbar tat-tielet gwerra id-dinija. U jekk l-Amerika se jibqa' fuq dawk il-passi li qed jieħdu hemm ukoll ċansijiet li jkabbru dik il-biża. U fl-aħħar jekk meta jkun kullimkien kjos problemi fl-aħħar se tibda d-dinja tielet gwerra d-dinja. U jekk tibda alla ħares li ma tibdax għax aħna jridu dik il-gwerra se tkun se tagħmel ħsara. Destruction kullimkien għax illum il-ġurnata l-armi li id-dinja għandha huma vera sophisticated u se jagħmlu erda kbira madwar id-dinja. Jien ngħid li jekk dik il-nar se tibda mill-Amerika u tifrex madwar id-dinja iva hemm ċansijiet li fl-aħħar naslu is-seħħ u id-dinja il-tielet gwerra d-dinja. Imma xi ngħid aħna ngħidu li ejju ma nibnux ħitan. Ejju nibnu bridges bejn il-nies ta' twemmin differenti, ta' kuluri differenti, ta' nazzjonijiet differenti. Għax illum il-ġurnata id-dinja saret vilaġġ globali. U meta jieħdu deċiżjonijiet fi xi pajjiż, dan ma jaffettwax li dak il-pajjiż biex, imma li d-dinja. U meta nitkellmu dwar l-ikber pajjiż jew l-ikber pajjiż li għandu poter madwar id-dinja jew influence madwar id-dinja, meta huma jieħdu deċiżjonijiet għandhom jieħdu kull deċiżjoni bl-għal u b'rida tajba. Sabiex ma niżirqux iktar mibeda jew l-ħsara lin-nies imma nagħmlu jew inkattru iktar ġid. Għax jien qrajt l-istorja tal-bniedem. Il-mibeda dejjem toħlo problemi. U meta nieħdu jew nagħmlu nieħdu deċiżjonijiet li huma tal-firda huma wkoll ma jagħmlux ġid lill-bniedem u anke mhux dawk ta' dak il-pajjiż. Huma jagħmlu ħsara. Anke dan il-punt in-nies jew l-poplu Amerikan ma jaċċettawx, ma jridux li dawn il-riformi. Ma jridux. Għalek protesti huma kbar ta' ħafna eluf ta' ċittadin li qegħdin ukoll saħansitra joħorġu fit-toroq. Ħanibdew nieħdu daqsxejn telefonati mingħandkom it-telespettaturi nħobb jiena li ndaħħalkom fid-diskussjoni flimkien mal-mistiedna tagħna. L-ewwel telefonata baxxu l-volum tat-televiżjoni smawna u kellmunek iġobkom fuq it-telefon. Ħalew? Ħalew? Insellimlek. Insellem lilek Karlu Sinju li hemm miegħek. Jiena għandi rispett billi s-sinjur li għandek, però illum kar qed nisimgħu ftit ilu f'linju smajna li hawn 20,000 li mhumiex fil-Komunità Ewropea. Barra li għan ħafna iktar li huma fil-Komunità Ewropea. Issa l-pajjiż tagħna huwa żgħar, dan nies ma jiflaħomx. Issa ejja nitkellmu daqsxejn fuq il-problema tas-sinjur. Is-sinjur qiegħed jgħid, all right, li aħna ma tantx ninġibu magħhom.
Imma skużi, it-tradizzjoni tagħna, għaliex ma tridux iddawruha bħal tagħna? Tibqgħu ftit ilu għajjat li wieħed kont għaddej fi triq u narah bid-dublet s'isfel. Raġel, jien jista' jkun li nħares sew fieħda meta nara raġel li bes tamara. Issa nkun rispett lejk ta' ġifieri, ta' jien għandi rispett lejk, hemm minnkom it-tradizzjoni tagħkom ma tridux iddawruha bħal tagħna u aħna qed narawkom stranġeri. Imma aħna l-esti li naċċettaw it-tradizzjoni tagħhom. Jekk huma jkunu bħalna bħal ma qed nilbes jiena wint kar, hija ħaġa normali. Però minn naħal oħra irridu niftakru wkoll li hawn ħafna minnhom u mhux minnaħa tas-sinjur Ġermaniżi għandna Russi li daw qed jieħdu ħafna mix-xogħol tagħna u qed jitħallsu pagi inqas inferjur biex ma noqgħodx ngħid inqas. Inferjur li iktar minna. U qed jieħdu x-xogħol tal-ftit Maltin li għandna. Għax aħna żgħar ma nifirħux. Issa, huwa sewwa l-Amerika. Allura l-Amerika sewwa ddaħħal il-kulħadd u mbagħad jibdew jisplodu r-restoranti u hekk ma jrid ikun hemm iktar min qed jidħol ma jidħolx u dak li jrid il-President Amerikan u xejn iktar. Jekk tiġi kun hawn kontroll għax daw in-nies qed jagħmlu ħafna ħsara kull pajjiż li jmorru. Mhux qed ngħid għas-sinjur tagħhom biex ma ninfex ħażin. Imma jekk tiġi li kun hawn iktar ċekka fuqhom dawn l-affarijiet u jiena nemmen li aħna tant aħna żgħar li jekk nibqgħu sejrin hekk aħjar nagħmlu referendum fil-Kumunità Ewropea li nitilqu minnha ma għax daw in-nies aħna żgħar u ma nifilħuhomx. U jiena għandikun rispett dak ir-raġel li hemm dejk ta'. Però rridu nifhmu li aħna żgħar u ma nifilħuhom tan-nies. Fimna l-punt tiegħek, nirringrazzjak. Id-diffikultà li kultant jiena inħoss mill-poplu Malti għawċi. U il-kultant qed inħaltu ċertu affarijiet għaliex meta din semmu l-barranis, is-sinjur semma per eżempju Russi, Ġermaniżi, Franċiżi, Italjani, isna forsi għal dawk ma nagħtux każ, jew inkella nagħlqu għajnejna. Imma dawk ukoll qegħdin jidħlu hawn Malta, għandhom dritt, b'mod partikolari dawk li huma pajjiżi membru fl-Unjoni Ewropea, però ma nistax nifhem li kultant hemm din l-istigma, mhux mill-ħafna ta', però kif qed jien naħseb li hawn l-iktar ħaġa li qed tinfluwenza lill-poplu Malti għawċi hija l-biża. U kif qed tgħid inti xi ħaġa ħażina mela dak huwa Musulman. Iwa għalhekk kif dejjem ngħid li m'għandniex biex nibżgħu minn xulxin, aħna bnedmin. Jekk norbu lejn ix-xulxin u nfittxu it-tajjeb f'xulxin. Fi xulxin, niddiskutu affarijiet, nitkellmu ma' xulxin, dik il-biża qed tonqos. Ħan nagħtik eżempju partikulari. Darba fin-Niġerja kien hemm il-patri u n-naħa l-oħra kien hemm imam Musulman. Kellhom mibeda u għaddewa kbira ġew bajnietom u kellhom ħafna konflitti u jew gwer żgħar bajnietom u ġew imqatla n-nies fi aluf. Luf kbar ta' nies li sofrew minn dawk il-konflitti. Darba l-imam u il-patri iltaw x'imkien u għamlu ħabiberija bajnietom u għalu mill-lum il-ludim ma niġildux imma sa' nibqgħu bħala ħabib. U ġew qrib ix-xulxin u llum il-ġurnata dawn iż-żewġ komunitajiet fin-Niġerja qed jgħixu fil-paċi u jaħdmu fl-imkien. Meta hemm xi ħaġa il-problema li l-Musulmani għandhom, dawk li nisrani huma jmorru għandhom, jgħinuhom u meta għandhom xi ċelebrazzjonijiet fl-imkien qed iċċelebraw u qed jgħixu fl-atmosfera paċifika. Għalhekk ngħid li dejjem jekk noħolqu mibeda jew qeddewwa ma nistgħux naslu fejn iridu. Pereżempju nagħtik eżempju li jekk naf li l-ġirien tiegħi huwa ħabib tiegħi m'għandix bżonn għal weapons jew xi ħaġa konkreta li arma. Xi arma. Imma jekk naf li huma ħbieb. Huma ħbieb. Imma għandna bżonn arma meta nafu li l-ġirien huma qedewwa. Qedewwa. Għalhekk għaliex qed noħolu qedewwa bajnietna? Għaliex ma nsirux ħabib? Jekk insiru ħabib, jekk
insiru in-nies tarida tajba u naqsmu l-affari tajbin bejnietna, naħseb id-dinja se tkun differenti. Xi ħadd jidher li ovvjament huwa Musulman li bagħat il-messaġġ għalli kif naċċettaw Ġermaniżi li għamlu daqstant ħsara u qatlu miljuni ta' nies u mbagħad għax Musulman ma jiġix aċċettat. Ovvjament kultant vera ma tgħod tikkonsider ċertu affarijiet, ma nafx ma għaw din l-istigma assoluta nistgħu ngħidu kontra il-Musulmani. U Sinjur semma anke fuq l-ilbies, jien ma narax li tagħmel xi differenza wis jien illum il-ġurnata kif tilbes dejjem fl-opinjoni tiegħi. Ħan komplu nieħdu aktar telefonata għax hemm aktar minnkom jixtiequ jintervjenu. Nsellimlek. Nsellimlek Karl. Nispera l- ma tinqatalix it-telefonata mill-Karl. Nispera jiena Musulmana, ta' kif inti, Karl? Nisallimlek, nieħu bjaċir nisimgħu nara t-televizzjon u nara ċ-channel tiegħek. Thank you. U smajt is-sinjur ta' qabel u vera nħoss is-sentimenti tiegħu u r-rabja tiegħu u għandu dritt jgħix fi pajjiżu komdu u kif jridu jħossu sikjur mhix bomba lem u bomba law. Imma il-problemi għanna nsellim l-sinjur taħdejk hu ismu Ahmed, ismik Ahmed please, jew ismek Marat. Iva, tista' tgħid li Ahmed Atif. Ahmed Atif. Aħna ja ja Mr. Ahmed, il-problema għanna. Għax naħseb inti l-language, il-mother language tiegħek English, hu? L-lingwa tiegħi huwa tajjeb. Ma jifhem sew bil-Malti llum u jifhem sew bl-Ingliż, ta' kompli. Iwa le, ma jitkellem il-problema jitkellem bl-Ingliż. Jiena naħseb aħja jitkellem bl-Ingliż għax ħajfhem iktar. Għax bil-Malti jiena ili 40 sena u xorta ma nafx nitkellem sew, ma nistax inwassal messaġġ sew. Ġifieri jiena da aħja joqgħod u jaħseb x'qatt ngħidlu għax mhix qatt jagħmel ġid lill-kumunità Islam mhix qatt iwassal sew. Ġifieri vera jitkellem bil-Malti tajjeb proċess. Imma l-Qur'an Karl anke bejn Musulmani diffiċli. Trid xi ħadd jispjegalek x'inhu mhix kulħadd jista' jifhmu. Qed tifhimni ħsib wara jkun kultura oħra u m'għandhomx tort illi rrabjaw. Għal pajjiżhom qed tifhimni ġifieri bħal Trump għajdlu għal fej allura ma qalx għas-Saudi Arabja, Qatar, Dubai, dawk illi għandhom il-flus. Ġifieri irid xi ħadd illi jwassal ma tassew u please Ahmed, please itkellem bl-Ingliż. Sorry ma titkellimx bil-Malti qed tagħmel lilna ħsara. Straight and plain qed ngħidlek. Itkellem bliż u spjega bl-Ingliż. Ok, nirringrazzjak ovvjament jiena nkun nixtieq jitkellem bil-Malti għax jaf bil-lingwa Maltija. Però ġitni ħsieb ukoll li fuq suġġeriment ta' kollega tiegħi hawnhekk li anke wkoll li jtmim din is-sezzjoni nixtiequ li jwassal messaġġ jista' jwassal messaġġ bl-Ingliż anke wkoll għal Musulman li għandna f'pajjiżna bil-lingwa tiegħu. Kif jixtieq Atif għaliex nemmen ħafna li nistgħu wkoll inwasslu messaġġ. Però Atif iktar li qed inġibu hawnhekk biex nifhmu eżattament l-idea tal-Musulmani aħna l-Maltin. Tajjeb għax wara kollox aħna trasmissjoni tagħna nagħmluha għall-Maltin. Però naf li hemm ħafna barranin li seguna wkoll li qegħdin jippruvaw jitgħallmu l-lingwa tagħna u anke wkoll fosthom hemm ħafna li huma Musulmani. Aktar telefonati, il-ħin huwa s-sija u nofs iqsim ftit minuti, ħalew. Ok, bax, nsellim lek, ħabib. Nsellim lek, nsellim għalik wassinju li jemmijak. Li dispeċin li darraċa li jittiġi jitkellem għaw u jgħallimna d-demokrazija u jsemmi sjuf u l-affarijiet. Għax ma jirni grazzas l-għalla nħalluħu jitkellem fuq il-televizjon. Imur wieħed minn Malta jitkellem pajjiż u hekk kif jagħmlu. Ikun ħażin, mhux vera. Fil-fatt naħseb illi l-ewwel nett hija deċiżjoni tiegħi personali illi nagħti vuċi lil kulħadd. Lill-Musulmani u min jixtieq jikkuntattjani jien għandih spazju tiegħi hawnhekk fl-istazzjon u nieħu gost illi nagħtihom spazju lil dawn in-nies wara kollox li huma nies bħalna. Però jekk qed tgħid li hemm pajjiżi illi li kieku jien Malti u nixtieq inkun mistieden għal-raġuni oħra ma jħallunix, għedin jagħmlu ħażin, huwa żball.
Allora l-izbal ħanamlu ħahna u koll li ħahna nipretendu tant illi ħahna pajis modernu u pajis illi l-lum il-ġurnata għamil it-tibdiliet tijaw, ma nafx. Dejjem qed ngħidlek fl-opinjoni f'qira tijaj. Ma jgħanħoss li għandi nagħti wkoll spazju lil-latif u lil-oħrajn ukoll illi jixtiequ jiġu jwaslu l-kelma tagħhom, niddiskutu magħhom, jista' jkun ma naqblux ukoll. Tajjeb, però nemmen ħafna li għandna nagħtu spazju wara kollox dik l-intenzjoni ta' dan l-istazzjon. Għatif. U anke kif ngħidu bil-Ingliż, two wrong do not make a right. Għalhekk jekk huma jagħmlu xi ħaġa ħażina, aħna biex nifoljawhom jew niġġieldu dik l-idea li huwa ħażina. Għax jekk dawk il-pajjiżi ma jagħtux libertà lin-nies biex jollu leħenhom jew jitkellmu, konsegwenzi qed naraw ukoll. Għaj dawk li pajjiżi miksurin, mifrudin, m'hemmx paċi, għax jekk il-pajjiż ma jagħtix dik il-libertà lil bnedmin biex jitkellmu, biex jisprimu opinjoni tagħhom, jitkellmu tajjeb fil-favur jew kontra ta' xi deċiżjoni jew l-policy, fl-aħħar dawk il-pajjiżi qed jiġu miksura. Naraw pajjiżi Musulmani, iva jien mill-Pakistan. U ma jagħtuhomx ċans li nitkellmu fuq l-istazzjonijiet. Imma xi ngħid il-Pakistan huwa role model tagħna għalina? Le, għax qed ħafna ħsara qed isir minħabba li qed iridu biex jalqu ħal il-bnedmin li jitkellmu. Għalhekk għandna beta il-profeta Qaddis Muhammad paċi tkun miegħu qal li meta tara xi ħaġa sabiħa tieħu u meta tara xi ħaġa ħażina ma tieħux. Ma tarax minn fejn jiġi u min jgħid. U bil-qarbi ngħidu m'għandekx tara min jgħid, ara xi qed jgħid. Mhux min jgħid. X'qed jgħid? X'qed jgħid? Il-kontenut x'inhu? Kontenut. Issa all right, dak li qed jgħid għatif huwa interessanti. U xi ħaġa xi punt żgħir li qabel is-sinjura qalet li nitkellem bil-Ingliż. Jien irid biex insera rasa għax aħna wkoll li tkellmu fu stazzjoni differenti bil-Ingliż ukoll u jien nikteb ħafna bil-Ingliż artikli u hemm ukoll għandna website tagħna f'Malta u ħafna xogħol huwa bil-Ingliż u anke bil-Malti. U l-messaġġ qed jassel fuq dawk il-pajjiżi, anke Saudi Arabia, Qatar, Dubai, huma l-messaġġ tagħna qed jassel hemmhekk ukoll. Imma jekk ma jridux biex jittalmu dik minn dik il-messaġġ. Ma nistgħux bit-Taljan u bil-Franċiż. Iva, anke il-Qaddis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu alla qal li inti biex tassal il-messaġġ m'għandekx responsabilità iktar minn biex tagħti il-messaġġ. Dan huwa dover tagħna biex nagħtu il-messaġġ, nitkellmu magħhom u ngħidulhom li dak li qed jagħmlu huwa jagħmel iktar ħsara mill-ġid, imma jekk ma jridux ma jaċċettawx il-messaġġ. Dan huwa għalihom. Ok, żewġ telefonati u nagħlqu din is-sezzjoni anke wkoll għandi xi filmati li xtaqt insaqsih dwar dak li hija tiseħħ fis-Sirja. Ħan nisma' wkoll l-opinjoni ta' tif. Ħan nieħdu l-aħħar żewġ telefonati. Hello? Hello? Insellimlek. Insellimilkom is-Sinjur li hemm miegħek Karl. Jiena napprezza ħafna li jitkellem bil-Malti daqshekk tajjeb. Jidher li qed jintegra magħna sewwa jiġifieri. Rigward dak is-sinjur li semma l-ilbis. Kulħadd jilbes li jrid. Min iqaċċat, min itawwal, min iqassar, law għandhom it-tradizzjoni tagħhom, hemm li jibsu li joġobhom. Meta jiena kont it-Tuniżija, ħadd ma ġel li nilbes il-kostumi tagħhom, jiena bqajt nilbes Ewropej u kont nirribella kieku xi ħadd ipprova jibdilni. Jagħmlu kif iħossuhom komdi. Rigward qed joħdulna xogħolna. Proprja daż-żmien, dal-mument, l-immigranti li jiġu għaw mhux b'kapriċċ imma għax huma perseguitati f'pajjiżhom, qed jagħmlu xogħol il-Maltin qed jirrifjutaw li jagħmluh, allura qed jagħtu kontribut lill-pajjiżna. Oltre hekk, aħna li niftaħru li għandna tant ospitalità, niftakru daw in-nies mhux biss ġejjinaw, imma ġejjinaw imweġġajn. Ħafna minnhom ħallu nies familjari warajhom,
ħallow il-belongings, il-possessions tagħhom djarhom, ħallow kollox warajhom u telqu għalhom it-triq. Allura bniedem f'dik il-kondizzjoni ma tilqawx u minnu jemmen x'jemmen. Wara kollox, issa dal-plejtu kollu fuq inti Musulman u aħna Kristjani, meta jiena kont tifla tal-iskola, jiġifieri qed nitkellem xi 50 sen ilu, kont imur skola tas-sorijiet, sorijiet kattoliċi. Kenna ħafna tfal ta' ambasċaturi mill-pajjiżi, ħanajdilhom il-pajjiżi Arab, North Africa, u kienu bħalna. Fil-ħin tat-talb huma jagħmlu tagħhom u aħna nagħmlu tagħna. Kien hemm ġranet, dak iż-żmien konna boarders f'din iskola partikolari għaw Malta, huma kien ikollhom ġranet, ġurnata sħiħa ma jiklux, u mbagħad iqumu bil-lejl biex jiklu xi ħaġa biex isservihom ħanajtek tissostnihom għall-ġurnata ta' wara. Probabbli kienu musulmani. Kulħadd iżhom il-kostumi tagħhom u x'hekk. U qed issemmi terroristi dak huma nukleu żgħir ta' min jikkundannhom ma jirrappreżentawx il-maġġoranza. Nirringrazzjakom. Grazzi sinjura, sinjur bdiet issemmi ta' snin ilu għol li l-affarijiet ma nafx lok morna isul quddiem għal xi raġuni oħra isna staġnejna. L-aħħar telefonata. Ħalew. Ħalew, sellem lilek. Nsellem ilek u nsellem l-ħabib tagħna. Ara kar jiena nagħmilha ċara mill-ewwel, jiena m'għandi xejn kontra l-Musulmani, dawn huma nies maħluqin minn Alla bħali u bħalek, huma għandhom il-kultura tagħhom, għandna aħna għandna l-kultura tagħna. Issa forsi hawn minn jiddejjaq jarhom b'dak il-biss bidbielet, għaliex tiddejjaq. Ejja morru 50-60 sen ilu. Il-Malti ma kellux il-kultura tiegħu, ħafna min-nisa Maltin ma kellux jilbsu l-onnella. Issa forsi ma' żmien daw l-affarijiet huma jibdluhom għax dan il-progress bħalma jaf kulħadd iser kullum kien. Issa mbagħad oħra, il-Musulmani mhux ta' kullum kien l-istess. Jiena kont f'pajjiżi mhux, kont Libja, kont Tunes, mort ħafna pajjiż. Avorja musulmani ma jkollhomx l-istess kulturi. Il-lejdu t-toqot bil-bambini jibatek. Et niftemu? Et nifmuk, et nifmuk. Nirigrazzjawk ħafna tal-kummenti jak ta'. Grazzi li l-ek u nsellem li l-ek u l-ħabib tagħna. Grazzi. Il-bejam ħalta, vordi li ħafna u ma dawk li sometin jimmaturaw u koll u anki ma nħaltux, ma ngerfxux, ma najdux dak li nisimaw għan tal-grocer, jew inkella dak li nisimaw fuq naħa waħda. Imma persuni l-lum il-poplu Malti qed jintegra ruħu qed jisma' qed jifhem iżjed. U punċ kejkem ma' dak li għalli sinjur speċjali għaliex nġibuh fuq l-istazzjon. Jiena kemm il nġib li l-latifa hawnhekk li issa naħseb hija xi 7-8 darba. Dejjem kliem ta' paċi, dejjem kliem ta' mħabba. Prova jwassal minn fuq dan l-istazzjon. U allura kif nista' jien ma nġibx nies bħal latif illi jagħmlu minn kollox biex iwasslu it-talim tagħhom bl-imħabba. Xaw isbaħ mill-imħabba u x'vera? Għatif. Jien irid biex insemmi xi ħaġa għax sinjura semmit dwar l-immigranti. Jien dejjem ngħid li dawn immigranti li jiġu ngħid illegali jew irregolari, immigranti irregolari. Huma mhux culprits, huma l-vittmi tal-inġustizzji, tal-violenza, jew problemi fil-pajjiżhom. U meta jiġu hawnhekk jien nifhem iċ-ċokkon tal-pajjiż. Imma dan wkoll il-karakteristika unika ta' pajjiżna ngħidula s-solidarjetà. Meta ngħidu s-solidarjetà, għaliex ma nistgħux jew ma jridux biex nuru dawk in-nies li huma wkoll vittmi, li huma vulnerabbli. Iwa anke kien hemm l-aħbar li hemm xi immigranti huwa ġew il-ħabs. U jien ħafna nies qed jappellaw lill-autoritajiet u jien minnaħa tiegħi wkoll qed nappella u nitlob li jekk juru ħanina lejhom alla sa jkun ferħan magħna għax huma mhuwiex culprits huma l-vittmi. Ġew hawnhekk sabiex isibu ken u jekk inħalluhom jinpoġġuhom ġew il-ħabs nagħtuhom iktar naħseb daqatid li huwa ħażina qed iħossu iktar, ibatu iktar. Iva dawk li jagħmlu dawk ix-xogħol, pereżempju ngħidlek
it-traffikanti, jien ngħid li għandna biex inkunu ibsin kontrihom. Mhux magħhom, biss ma' kulħadd. Ma' kulħadd li dawk it-traffikanti kriminali. M'hemmx nazzjonalità. Le m'hemmx nazzjonalità. Imma dawk li huma vittmi bħall-immigranti li jiġu hawnhekk għandna biex inkunu. Nuru ħanina l-jum. Għatif, l-lum nishtiq li twassal messaġġ anke wkoll bil-lingwa tiegħek għax noħu gost jiena. Il-dawk li forsi jkunu qegħdin isegwuna għax naf li jkun hawn ħafna li jsegwu dal-istazzjon qegħdin speċjalment meta jkunu jafu li ħajkun hawn inti. Jien irid biex nagħti my message would be in English for those who do not understand Maltese. Message is love for all, hatred for none. This is the motto of Ahmadiyya Muslim community, and in reality, this is the true essence of the teachings of Islam. This is the essence of teachings of the Holy Quran. This is the essence of the practices of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him. Throughout his life, he extended peace. He always extended the hand of friendship to his bitter enemies, those who persecuted him for long, long years, who boycotted him, who named him with bad names and titles. He always showed mercy, compassion, and love. And he said, the true Muslim is who, from whose hands and tongue all other people who believe in peace are at peace. And he said that a true Muslim, if you would like to know that a person, he's a true believer, he's a true Muslim, go and ask his neighbors. If his neighbors are at peace from him, so he's a true Muslim. If his neighbors are not at peace from him, he's not a true Muslim. So the message is, as being a Muslim living in this country and living in other countries, even in our own native countries or our places where we have migrated, we must put responsibilities before our rights, because Islam emphasizes that every Muslim must look towards his responsibilities and tries to discharge his responsibilities and his duties. And once a person is discharging his duties, he will not be in need to beg for his rights, because the rights will come actually automatically to beg to him as well. For example, if I'm giving rights of my neighbor, he's giving to his neighbors, and finally this circle will end up with me. I need to address directly now, because that is the belief and the true of Quran, of Muslims. A direct message to those who live in Malta. My message to those, my Muslim brothers and sisters who are living in this country, that they must practice Islam. They should not label themselves as a Muslim, but they become a true Muslims, not by words, but with true spirit. They should put into actions whatever they believe in, whatever is in the Holy Quran. I know there are some people, when it comes to their personal interests, they get another way. But Islam does not say that. Islam says when there is, you have to speak truth, you have to be bold enough, you have to come straight. Do not look for your vested interests. Be bold enough, be truthful, be loyal, be sincere. And while living in this country, I teach to my children and I teach to myself that when I go out, this country should be proud of me that Atif is living here, because he's a Muslim, but we are proud of him. If we become a Muslim, that this country becomes proud of us, I think that will make us the true and right Muslims. If not, then we have to look into ourselves that how to make us a nice, good, sincere, loyal, and faithful Muslims. Tislim miak. Grazie. Grazie ħafna.